Il-Malta Enterprise irċevviet 1235 applikazzjoni fl-ewwel jum li bdiet tilqa' l-applikazzjonijiet għal miżuri ta' għajnuna lin-negozji. Il-Gvern se jħallas paga ta' €800 fix-xahar lil madwar 60,000 ħaddiem li jaħdmu f'oqsma li ntlaqtu mill-impatt ekonomiku kawża ta' dan il-virus. Bl-applikazzjonijiet li rċeviet il-Malta Enterprise fl-ewwel jum se tkun qed tgħin lil 2349 ħaddiem li jaħdmu ġimgħa sħiħa u 394 ħaddiem fuq bażi part-time. L-applikazzjonijiet jistgħu jsiru minn fuq is-sit covid19.maltaenterprise.com. Fuq is-sit hemm il-miżuri mħabbra mill-Gvern fi 3 pakketti finanzjarji. Anthony David Gatt mill-Malta Enterprise spjega kif min se japplika se jkun gwidat għal xi huwa intitolat li jibbenefika. Is-sistema taħdem tal-imod fejn tiddaħħal il-VAT number u permezz dak il-VAT number tkun direzzjonat għall-im kategorija li taqa' fiha. Għandna żewġ kategoriji, l-ewwel kategorija hija dik tal-kumpaniji li l-iktar ġew affettwati bl-imxija tal-COVID jew inkella li l-awtoritajiet governattivi ordnawlhom sabiex jagħlqu. Hemmhekk dawk il-kumpaniji se jieħdu il-massimu tal-għajnuna. It-tieni kategorija hija dawk il-kumpaniji jew self-employed li wkoll ġew affettwati iżda mhux daqs l-ewwel kategorija, ma dan ukoll il-Gvern se jkun qed jgħin il dawn it-tieni sett ta' kumpaniji wkoll. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jgħin lin-negozji u intrapriżi li ġew affettwati minħabba l-coronavirus. Huwa sens pożittiv li qed nirċievu mill-industrija ġenerali, però iktar u iktar minn hekk importanti mill-ħaddiema per se li għandhom serħan il-moħħ li dal-Gvern qed jerfa' wkoll il-parti tal-pis tiegħu u allura tkompli jisma'. Ġifieri biss illum anke aġġornajna il-lista ta' dawk li għaw taħt NXA u NXB, ġifieri dawk li bażikament qed jibbenefikaw mill-miżura ta' €800 fix-xahar u NXB dawk li qed jibbenefikaw inqas prorata skont l-attività kummerċjali tagħhom. L-applikazzjonijiet ħajqbu miftuħa għal żmien indefinit. Kumpanniji u negozji jistgħu jingħataw l-għajnuna mill-Malta Enterprise billi jċemplu fuq 144 jew jibagħtu email fuq covid@maltaenterprise.com. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.